One News jinsab informat minn sorsi fil-qalba tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li waqt l-aħħar laqgħa tal-Grupp Parlamentari l-erba' li għadda, il-kap de facto nazzjonalista Carola Aquilina kellu argument jaħraq mawħud mid-deputati nazzjonalisti. One News jinsab informat li mument minnhom Aquilina qal li hemm deputati nazzjonalisti li għandhom insurjens mal-Labor. Jirriżulta li Aquilina għamel din id-dikjerazzjoni insensata wara li informazzjoni mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista qed tispiċċa fil-medja inkluż dik tal-Partit Laburista. Quddiem din id-dikjarazzjoni ta' Aquilina għamu konfrontaħ l-ex kap nazzjonalista Adrian Delija biex ikun ċar fi kliemu. Bir-risposta ta' Aquilina skont is-sorsi tagħna tkun li se jikxef u jibqa' dej minn fuqhom, b'referenza għad-deputati li xorta baqa' ma semmix isimhom minkejja l-allegazzjoni tiegħu. L-istess sorsi komplew jgħidu li Aquilina mbagħad qal aħjar il-partit jara minn minnhom jaħdem mal-gvern u ma jmurx għax-xogħol. L-unika deputati li komplew ma' Aquilina kien hemm biss id-deputati tal-establishment Beppe Fenekadami u Mario De Marco. One News kien diġà żvela kif numru ta' deputati huma mdejqin bl-atteġġjament arroganti ta' Aquilina, speċjalment fil-Parlament, u kif dan għamel pressjoni enormi biex quddiem mozzjoni mresqa mill-Grupp Parlamentari Laburista li tiddeplora l-attakki tiegħu fuq l-Speaker Angelo Farrugia, ħadd mid-deputati ma jazzarda jivvota kontra tiegħu. Tant li d-deputati nazzjonalisti minflok iddibattew il-mozzjoni telqu l-barra mill-Parlament. One News informat kif fil-Partit Nazzjonalista Karol għandu saħħa kbira u jagħmel li jrid, tant li Bernard Gregg bla saħħa qudiemu. Issa jidher li l-leaks mill-qalba tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qed jurtaw bil-kbir lil Aquilina u qed jipprova jixli lil sħabu stess billi jagħmel allegazzjonijiet fil-konfront tagħhom.